Sammorru, saru kważi 3 ta' filgħodu. Il-nawm il-5 ta' wara l-ofsenar il-bira. Mit-3 ta' filgħodu, dawn x'kienu qegħdin jagħmlu. L-istorja ta' dan il-music video isseħħ 100 sena ilu. 1914, tfaqqa l-ewwel gwerra dinjija. Mit sena wara, il-video Coming Home tal-grupp Firelight ifakkar lil daw kollha li marru għall-gwerra u qatt ma ġew lura. Parti mix-xeni ta' dan il-music video jinħadmu ġewwa l-baċir numru 1 f'Bormla. L-istess baċir li nġibet il-music video ta' Olivia Lewis. Xaxaw it-tim tagħha jibdew il-make-up tas-soldati. Bidu li naqraw foundation. Prattikament qed naraw is-soldati fil-post fej huma iktar relaxed, ġifieri mhumiex fit-trench. Tafu minnu is-soldat li qed jagħti d-dajs għal dan it-tifel? Ħadd ħlif PJ. Tiħamġuni, jagħmlu li manicure bil-kontra. Din mhix l-ewwel darba li PJ ħasem 7 snin ilu f'dan il-baċir. Imur id-daw u PJ jaqa' ġol baċir. Zom, tal-lobster. Tislok, terġa'. Daw li qed jilbsu s-soldati mhumiex kostumi, dawn huma l-istess uniformijiet illi kienu jużaw fl-ewwel gwerra dinjija. Il-inqes, qabdak il-ħak, ma nafx kif kienu jġildu komdi b'dal ħwejjeġ. Għandna tifel illi huwa mitluf illi qed jilgħab padel, m'għandux biex jilgħab ovvjament huwa maħmuġ u jiġi wieħed mis-soldati u jagħtih bowt magħmula mill-karti speċi biex jtieħ xi ħaġa biex jilgħab. Matthew, rajna dawn id-dajjes, kemm il-dajsa minnhom għamilx? 50. Baqalek ma xi ħaġa. Iwa baqana mhux ħażin issa. Jidher li Ainsley oġbitu din ix-xena? Oġbidek Ainsley. Għax il-problema miskin kien naqra ma jiflaħx. It-tfal ma tistax toħdilhom kaħtu jekk taqbiżlu itajjar kull memu jitlaq il-barra. Imma llum happy. Immorru ħaddingli. Hawnhekk imiss ix-xena tal-kappella. Illum għandna x-xena tas-soldat jaqar kubteħ u jħoss emozzjoni kbira fil-kappella xi timur lura d-dar. Dan Ryan ħajamilha ta' soldat. Allura Ryan kemm il-darba waqgħid? La xejn mhux ħażin, naħseb kienu 30 jew 20 darba żgur. Nibdew bil-filming. Action! Good shot! U kif irnexxielu jikbi. ħafna ħsibijiet xejn negattivi għaniedu hekk. Imma tlaqqa b'għajnuna tad-direttur u hekk taf kif tidħol aktar fiha u kont tista' toħroġ. U bi ftit għajnuna. Il-music video ta' Coming Home jibda bix-xena tal-isplużjoni. Din ix-xena Richard ser ikun wieħed mill-atturi. Eċitat ħafna. Biex, l-ewwel darba qed nagħmel xi ħaġa f'ħajti, so yes. Tasal ix-xena tal-isplużjoni. U x-xena tiġi bomba.
L-aħħar ġurnata. Illum ninsabu ġewwa l-Mużew tal-Avjazzjoni ta' Qali. F'dan il-hangar ser ikunu qed jiffilmjaw ix-xeni tal-Firelight ikantaw. Għandhom l-screens warajhom illi fihom ħajkun hemm filmati reali tal-ewwel gwerra dinjija. Ma di l-iktar ħaġa diffiċli, l-iktar ħaġa li tieħu ħin, nduru band wieħed, nieħdu x-shots li jgħidilna Dwayne. Jibda jintra mad-daw. U tintra mal-kamer. Jaslu Firelight. U bħas-soltu Richard qiegħed tard. Sadar it-tant jibdew bil-make-up tal-membri ta' Firelight. U fl-aħħar jasal Richard. Dawn Wayne u Daniel, parti mill-grupp Firelight. Gitarri u vocals. X'ħad tagħmel? Gitarri u vocals ukoll. Ukoll int? Yes. Tara x'min. Looking forward allura. Ħafna. Dejjem sabiħ tagħmel xi ħaġa hekk aħna qegħdin familjaw, so xi missierna wkoll jtina nqas support, so it's nice, yes. Veru ħaqqhom prożit għax naħseb għandhom ħafna immaġinazzjoni. Bħali da, għaxin ukoll. Inkomplu fuq Coming Home u nibdew bil-provi. Sadan it-tant nindunaw bil-pjano li qed iddoq bih Michelle. Dak l-istess pjano li Michelle daqqed bih fil-Malta Eurovision. Xajnieh minn ċertu website u fejn tixtri l-affarijiet irħas. Tista' sejjer Eurovision. Dan Leslie qed idoq 4 strumenti fl-istess ħin. U kif qed iħossu wara 4 sigħat ikantaw. Tal-ġen, man! Ole, mhux ħażin ta'. Ole, u mela, anke 4 sigħat oħra nagħmlu ta'. Ma tgħidix il-lanċi ta'. Mhux hekk. Ta' ħajper ara. Fadal, ġena preparati, ju. Tajjeb sissa, Richard ħabrejk għax ejja ftit għalissa, però jidher li sejrin tajjeb, nispera m'għandhomx isjeb minn 3 filgħodu. Għal ċar Zahar, il-kamerament ta' dan il-music video, il-video ta' Coming Home huwa s-sit wieħed. Jien għamilt Vertigo, vodka, Glen, Kert Kalleja, Gianluca u da. Wara aktar minn 5 ijiem filming u 10 sigħat fil-hangar ta' Qali, il-filming tal-music video Coming Home huwa lest. Tant kemm aħna jenin li għasit nakkalkulaw. Dan jallaq u li ġabulu li kellu kuntent. Messaġ il-pizza differenti ġifieri li napprezzaw ħafna. Però l-music video għadu mhux lest. Issa jmissil Dwayne li kien id-direttur ta' dan il-music video jaqqat il-biċċiet. Biċċa xogħol kbira ħafna. Ġejt issa qudiem il-computer, għandi dawk ix-shots lesti, għandi l-iskript naf eżatti kif irridu shot by shot wieħed wara l-ieħor u nipplejsihom wara xulxin. U mbagħad jibda x-xogħol ta' biex tagħmlu jidher sabiħ, biex tagħmlu dawk l-effetti, tieħu l-kuluri, toqgħod tirfina biex tġibu eżatti mal-beat. 14 ta' Marzu 2014. Il-video lest u jiġi l-lonċjat fuq is-sit ta' TVM www.tvm.com.mt. Mill-idea li biju qed jippuxjaw fis-sens ta' 100 sena anniversarju tal-bidu tal-gwerra dinjija, kien xi ħaġa li l-programs manager tagħna kienet jinsisti li ninkludu diversi programmi Sur Ruben Zammit, u mbagħad qed nisemmi persuna li t-tifla tiegħi Michaela li ħarġet diversi ideat li mbagħad iddiskutejthom ma' Dwayne u żviluppajna minn hemm. Ġida jkun xi ħaġa li kun żviluppata minn diversi nies li biċċa minn hawn biċċa minn hemm, però naħseb li huwa video emozjonanti li għandu jagħmel suċċess.